darbus. Kif qed tilbeżżakom ġewwa? Mistra, kon naf li jekk ħatejdli. Fail guys dis-sena rigali. Hello. Illum il-ġimgħa u uffiċjalment għadni kif nispiċċa xogħol. Holidays start now fl-aħħar għandi 2 weeks off issa. Mar nixnix nagħlaq kollox sal-ħar tas-sena għax eżil mux-xogħol tiegħi kont niddependi fuq ħaddieħor, imma ma jimpurtax. Dik hija problema ta' Jannar issa. Anyways, issa ħanibda tutorial daqt naħseb xi kwart oħra, tipo ħanħu break u nkellem lilkom sakemm nibda. Actually, il-bira ħatta off minn vlogging u ma realizzajx kemm kelli bżonn ġurnata off milli nivlogja u sirt nħossni naqra ħjara x'kont qed nistressja naqra ruħi kull jum irid nivlogja neditja naħdem immur il-ġim jekk għandi ċans, kienet overwhelming to be honest. Mhux qed ngħid looking forward li spiċċa vlogmas, just kont looking forward li jasal illum għax hekk issa inqas għandi x-xogħol lest u just nista' nifoka fuq il-ħajja personali. Imma l-biraħ kellna il-Christmas party u oh my god, kemm ħadd gost. Li kell kien tajjeb, ħaġa waħda li ma tantx laqtitni. Vera ħadd gost ukoll mal-kollegi, parlaw nidħu vera tħakkna. I'm very lucky li għandi kollegi, okay. U wkoll ġbart ir-rigal tal-miliet ħanurikom. So, da mhux ir-rigal, da ġist ħaġa ekstra. Tawna par kalzetti tal-miliet u propri kien hemm ħafna minn fejn tażel u jiena kollha ġbuni. Insomma kien hemm wieħed fit-tim tiegħi li ma rridhomx għax irqaqwis għalih u qalli tridhom għalli għax smajtek tgħid li vera ġbuk ridhom kollha għalli qed ħantihom lilek. U reħlew tajhom li dawn għandhom naqa' karozzi b'siġra tal-miliet fuqhom. U daw reindeer xi xema għadni jrid naħsilhom sew. U mbagħad ix-xogħol tawna selection ta' 8 rigali u kellna nażlu minnhom. U kien hemm ħafna affarijiet cool, kien hemm board games, kien hemm karaoke set, kien hemm xi speaker, imma provajt nażel xi ħaġa li hekk li għandi bżonn. U bażikament hawnhekk fis-sajf għamilna ħafna barbecues u picnic u hekk u picnics. Però hawnhekk annoyingly enough persi tagħmel daqsxejn xi anke fis-sajf, dejjem nispiċċaw immorru u l-ħaxix ikun asra. U eħel il-blanket li xtrajna jiena minn għalija li ħadd tkun okej għax idna wiwa. Picnics namlu meta ma tkunx ix-xita, ma persi jekk ma tantx tagħmel sħana, il-ħaxix ġieli jkun għadu kiesaħ, so jkun għadu mxarrab. So jiena għażilt li nieħu picnic blanket li hija waterproof, so hawnhekk ikun waterproof u qisha felt, ġifieri naħseb jaf tkun ħarira u sħana li fis-sajf, imma meta tkun ġurnata sabiħa fix-xitwa jew insomma mhux fix-xitwa spring u hekk. Nistgħu nużawha wkoll u cooler bag li da vera kellna bżonnu għax kull darba li mmorru barbecue jew picnic fil-park ta' qudiemna nispiċċaw ndumu naqa' u kemm l-ikel iktar milli l-ikel id-drinks ikunu jilħu jsiru żibel. So hekk issa anke jekk nistgħu nagħmlu day trips u nieħdu drinks magħna eżempju mmorru f'xi park biex nieklu. So għażilt dawk jiena. Low-key bdejt ngħid misni għażilt il-karaoke set, imma bdejt noqgħod ngħid din jien mhux ħagħmel karaoke miegħi. Ġifieri għal xejn kont inġibu. Issa il-pjan illum, so issa persi sejri Malta jumej oħra li għaddu ma bdejx nippakkja ir-rigali mhux lesti kollha, però rigal minnhom wasal illum, so tiftakru fil-vlog li għadda Wednesday qedtilkom li kelli bżonn ordna rigal online wasal. Kemm inħobb il-posta tal-Olanda u l-ħwienet anything vera jaslu malajr, eżempju anke il-ħadd li għadda ordnajt xi ħaġa għal oħti u titi u mhux biċċajt u waslet Monday l-għada. So l-inqas dak rigal minnhom lest. Għadha rrid immur indur għal xi rigali oħra u nixtieq niżel xi ġobon u xi ħelu għall-familti. So rridu mmorru ċ-ċentru, ħammur naraw Mufasa għandha wkoll mar nofsinhar. U mbagħad ovvjament irridu nippakkjaw, innatfu, ħafna stress. Pero l-lum, the point was li peress li jissa jumej oħra ħamurru Malta, bazzikament jien dan jissa għandha ġimgħatej bil-kemm naraw il-xulxin ħlif f'xi Christmas Eve, New Year's Eve insomma u ma nafx naraw il-xulxin reddim li f'dawk il-ġimgħatej. So l-lum ħanamlu the last date night tas-sena, ħammorru nieklu all you can eat sushi li vera eċitat għalih. Illum ma ħadx lunch, avolja xorta naqqart naqala għolem imħev vera eċitata. Bazzikament għandna satej u nistgħu nordnaw xirridu mhux sushi bizda jkollu. Actually mhux all you can eat sushi, all you can eat fine Asian cuisine. Għandna satej insomma u nistgħu nordnaw minn għalija every 8 minutes jew 10 minutes
tordna minn tablet insomma u tġib a maximum of 4 dishes per person. So excited for that. Miss għandi tutorial. 12 minut oħra, ġifiri daqt imur. Ma nħarġ l-estate u nħsilt, għax domt naqra xogħol u domt u rrid nipprepara tutorial ukoll. So, issa mbagħad ninħasel wara l-lesti. Forsi m'għandu biex daqshekk illum. U mbagħad il-lejla naħseb nifsħu rigali wkoll. Ma nafx x'ħan nifilmi għadik, ġifieri jew tarawha jew ma tarawhiex. Excited last date night plus lesta mix-xogħol u fl-aħħar nista' ngawdi il-leaf. Dak kollox minn ħati għaj issa. Narakom in a few seconds. Lesta. Lesta me tutorial lu ħati ħsilt u l-estate u l-pist. Tonsi naqaf dila bil-bend. Moħti għat li tmur ma l-libsa. Ħanurikom xil-bist. Hopefully ma jidrux il-ħwejjeċ li ħbejt. Deru. Għax ħbejtom mek. U sorry, excuse għal imbarazz minn fuq il-desk. Minn fuq il-mejda mawija. Il-bist dil-libsa. ħajidru l-ħwejjeċ imawija għanda pattern bil-fjuri fuqa. Di propja ħan il-bisa l-Christmas Eve. Mux Christmas Eve, għal-Christmas Day. Imma ħija, għadni kif nishtrija u għed mux ħangawdija darba biz. So ħan il-bisa l-Christmas Day u jaf xi dinner ieħor mill-ħaj kolli fil-ġimgħatej li ġejjin għax għandi ħafna social events ovvjament peress li sejra Malta u niltaqa' ma' ħafna nies, familja u ħbieb ġifieri. So this is my outfit, my dinner date outfit. Kont ħanilbes qmisu leather pants imma bin istek rajta sabiħa għal date night. I mean ħanilbes ġaketta twila sal-art, ħoxna ta' ġifieri biex ma taħsbux li ħanħoroġ hekk u probably xi scarf ukoll. Avolja llum it-temperatura mhux kesħa daqs is-soltu, naħseb around 7 qiegħda. So naħseb okay. U għandi boots ta' ġdid ukoll illi xrajtu naqa' xi xarej madni qatt ma lbistu. So lbistu llum, Daniel ma jogħġbux. Għalli jisu tal-fidili, imma ma nistax nifhem għax just boots normali, twil. Li ħafna nisa tipo jilbsu. So, qed jgħajjar il-ħafna nisa fidili. Anyways, bħalissa issa bana 20 għax it-tutorial spiċċajna fis-6. So, ħaniftu rigali issa qabel ma mmorru nieklu li għandi ħafna ġuħ, għandi żaqqiet gor, imma tgor li tibda tismaħħa u naħseb ilha ma tkun hekk żaqq żmien għax dal-aħħar li f'nibla minix. U llum qed li ħammorru all you can eat ħanqod naqa' ħafifa ħalli kollha ħafna fejn nibla. Vera ġeta tal-all you can eat, u mbagħad ovvjament nurikom. Ħanatu rigali, guys. Nispera li jidru sew u nistamaw sew żomm. Okay, ranġajt is-sound settings. Ħanneħi żarbun tajjina xi xi. Għalhekk tidher kollha. U ġed jidher kollha qatt se nidru actually. Hekk aħjar, hekk tajjeb. Ħanneħi l-bum. Ma dal-but. Int kif qed tilbeżżakom ġewwa? Għax ġadu leħi għadu nadif, għadu ġdid. Xajt li kard. Mela, dil-kard. Vera? Għax li tkun kard. U zigi ma xajtlek xkard. U hija rajt naf. Għadu għasni ħazin. Iftaħ hija. Għadsew ħalli jarawk. By the way, dan jillibes misu vera handsome. Thank you. Dur, ħares. Iwa. Le, mux hekk. Funny card is-sena. Lista l-rijom. Tista dajja. Fej xajta. Dina not suitable for work. Ara ma jiflagjawx YouTube ta'. Ma nistax nifhem għal tgħid li għamilt fail. Le, sta tinduna ma. By the way, tistennew xi ma xi rigali li Daniel ħajxil xi karozza jew hekk, aħna ma nafqux ħafna flus fuq rigali. Għax ma narawx il-bżonn li nafq ħafna flus. Ma xorta dejjem jagħtini good gifts ġifieri. I think this is a good gift. Għalli. Jata l-cupcake. Giftu. Ejja, dejja. Kif ħalli? U għal-moment I was like, Madonna. Rapping skills. Xemati? M'għandix idea x'inhu, Nista' nixbet sew. Ejja, mhux niġbed. Le, ma nixbet lilek close-up stej. Għala. Ħattini qata da. Le! Kajjena għata. Eċu najt li ħat għamil xaħġa. Kontaf. Għax malli rajta tider li joke box. Ħadda ħattini, għaj ħantikina. Le, ħantikina, kollox jina, we. Mela jepod ġihdejja.
Alright, mela da gift number 2. Nispera toġbok. It's clothes. No. Le. What is this? Almejda. Dvalja, għax li għanna għantika, un kollu ntebbaħilek, fimt, allura xrajt. Oh, kellek xalfej, imma. Sabiħa jew li pala xale? Iktarax. Mux ħadaqta mal sidġijiet, ma ħseb tajba ta' Le, pala istajba zgura xkejjilta. Maġidek? mux bitni, ġax naqaċassa. Ija, jina għacassa. Uja, ma sabiħa ta' So I've reached that age li issa nisi xur Uja, mela dik fejl number 1. Uja. Issa di fejl li, daġa naf li fejl. Da, jala. Issa, da. Rapping. Sabiħ, imma naħseb xtrajtu extra small, imma baħar. Sabiħ, ħafna. Ija, naf li sabiħ, imma kbir naħseb. Ma naħseb dak kull punti għaw. Extra small. Ma dejsa libsa. Le, sweater suppost. Oh, kemmu sabiħ. Tarajniħ. Iwa, min JD. Illallu kemmu sabiħ. Naraw xi. Illallu kemmu sabiħ. Tarawħ, darajniħ konna. Kellhom ieħor. Ta' New Balance. New Balance rajniħ. Kellhom ieħor kulur naqisbaħ, imma kien out of stock. Ah, vera sabiħ. Imma tista' prova size għax hemm fili ħejġik baħar. Ifhem hu extra small, imma minnu joqgħod oversized, ġieri. Imma kkumparajtu ma tan-Nike kbir, ħafna. Ma tan-Nike, żomm x'għand il-makeup u ħamna. Tan-Nike mhux oversized. Minnu joqgħod naqek. Hija vera kbir madonna. Ma extra small ma nafx size. Ma kellhomx size. Vera sabiħ. Issa domori, issa morru għada u morru naraw xem iktar. U actually konna fl-imkien u rajtu għetlek li sabiħ. Ġifiri, I paid attention. Issa. Hi guys, it's my turn to open the gifts. Ejja law, għawek. Mela, li maħantik l-ewel? Iż-żarbu. You're going to be disappointed naħter. X'inhu eżatt żarbun? Żarbun żgur, ejja, isma' jħassa. Żarbun! Żarbun, żgur. Żarbun. Mhuwiex zarbun. Le, mhux żarbun. Just fight xi ħaġa f'kaxxa ta' zarbun. U daf kemm don't ngħidlu don't get your hopes up għax mhux zarbun. Ħanajlek għala mhux zarbun. Tgħidli xa tagħha. Le, ma xnaf li xtaqt New Balance. Imma ma stajt insib il-kurru li joġbok, għal differenti ta' rapping skills. Tant kieħseb li żarbun li kont qed nagħmel il-lista tal-bagali għal Malta u ktibt New Balance il-ġdid. Jew dak xtaqt nixtrilek, imma ma kontx naf li mill-kulur eżatt li rid. Ħej, u bdejt nibża. Dakari. Żarbun jew le. Same price. Yes, xabakajti tajt. To throw you off. Ħaġda l-Levi's għal easy. Il-flaħħar wasal jeans iswed. Għani pruvaħ. Pa, eżat l-istess sajs ta' da. Għabruvaħ. Ija, mela. Mux ħanurikom mux ħanurikom. Ija, naf, kont ħanixxiwlek għal-birthday. L-istess fittu. Ija, kont ħanixxiwlek għal-birthday, għambat fiċet mux ħajtu lekx. Kem ħaddu għali? Issa, mux ħanatni li kem faqt. Zom, mux tider, u għed tider. Suppost jiġi, għax l-istess size iżar. Ma hopefully mux different fit. Ġini ta' Alright, kemm jixraqlek. Again, rapping skills impeccably. Dej ta' nżomma please. U jgħam lek taċ. It's just a box. Beretta. Tal-Converse. Ija, xrid beretta biex, xajtlek beretta biex. Nispera toġbo. Jak ma jġbok xaħġa jgħidin, n-totnaw. Li bajdu għeħedaw minn ASOS. So darba Daniel kien bil-qeda ħdejja, msamma, u fil-finance sheet kalli miktub Daniel Christmas ASOS onduna.
Nispera toġbok. Rajta your style jien. Uff, jaqom moġbitekx. Għalejlek, għam maqdar. X'ħadd maqdar? Dina għaguffa. Mistra, kon naf li jekk ħatejdli. Oh, kelli feeling li mhux ħatoġbok dik. Ma sabiħa. Issa jiena vera ġbirni. Imma jekk taħseb li mhux ħatilbisha nirritornawha. Bissa naħsibha. Fail. Da joġbok żgur, anke jxajlu xaġa tal-Adidas. Daw żgur waqt il-Black Friday. Ejwa. Sabiħda. Ta' swet jew. Le, kannella jisa. Kelli feeling li mhux ħatoġbok dik tan-nos. Sabiħa. Imma. Toġbokx nilbisha jien. Nipreferjom iżgħar kieku s-sajn. L-affarijiet. Lejna kbira lija. Ma tixraq li ta' Hija ħafna tixxaqlek. kif talija. Illa kemm jaxraqlek. Tixxaqli? Jġabni, nurjum, ha. Jek ti tinġibu l-ek sajzi zarejli, ma sajzi zaridej kien minn hawnhekk mit-ċest. And socks. And socks hija nkollu taqret li m'għandekx biżejjed kalċetti. New Balance, jiġbu. Ġiblek ta' New Balance. Eżempju, beretta sabiħ ħafna tal-MB. Ma stajċ insib. Trust me jek fittix, ħanadur wara. Fuq vera, kbira. Issa nirritornaw, issa nixtri l-ek oħra. Issa da morri snipes u nixtri wahda, ma l-flok sabiħ. Mela. Qed tassu kbir il-flok. Unaqa. Il-lallu what a fail dis-sena. Iwa kajjena, Unaqa. Vera, tna naħna kbir. Issa da eżatt bħal tal-Levi's. Ija, ma tal-dajġa kbir. Lon qed naraħ kbir. Ija, unaqa. Issa nfittex ejsos jekk hemm sajz. Immoġbok bħala. Laqas, moġbokx. Il-lallu moġbokx. Mużik, il-kulur vera ġobnin. Fail, guys, dis-sena regali. Li fil-jeans, il-jeans Mux fail, il-jeans vera. U anka l-kalzetti, vera, kellek bżonnom. Vera, kalzetti għal-ġim. Eżatt, xilu jaqret li għandu bżon iktar kalzetti. U actually kelli xi ħaġa oħra ma nafx fejn għamiltaha. Sibtu, arġajja waħda ħdej is-siġra jekk jogħġbok. This is a jokey present sewa. Ejja law. Min Flying Tiger. 20 vouchers for you to use whenever you need care favor. Tajba. Lallu ġidea. Dawħan zomma l-lew. Nafu għax ftit minnom. One favor of your choice. U l-izbaħ. Ma farx xħatu za! Ma mistix tajtilek il-lum ti. Lallu, thank you. Xamit li l-nifsi. Jemni So Danny li jaqrit li biex naqtalu xaru qabel Malta. U jina mandiġ aptit u mandiġ ħin għax vera tinkun busy. U waħda mill-vouchers hija one favor of your choice. One afternoon adventure. A day of yeses. Urijom, għax ejnu rulom. So, bazzikament trajda minn Flying Tiger. 20 vouchers for you to use whenever you need care, a favor, attention, or just a good foot rub. Insomma, u għawek. Kif ġinik bi da medium? One apology. Da la ħajuża, dara. Issa eżempju da medium. Ejwa, naf. Imma, relax, it's fine. Issa nirritornaw, manka di tal-Converse. Guys, naqa fail, regali, imma realistic gift giving mal-partner, mux dejja mġiba tajba. Anyways, ħan izbarazzaw għax u naqamis, so ħan izbarazzaw u immorru iċ-ċentru, so nkellimkom hemm. Is-soltu taqlawna li nikru ħafna l-lum on another level ma taqlawna. Jini, l-ġurnata tajjem, cake biscuit. Mela, il-mejda taħdejna ta' ġew eżatt magħna.
ġo telqu. U aħna baqanna nofsija u aħna nibqgħu. Issa ordnejna d-deserta. Nurikom, ġibna ice cream, jiena mango ice cream u deli yogurt ice cream u jisu xi tip ta' cake ma nafx x'inhu għandu. Den, ma tkunx date night u? Ma tkunx date night? Ma tkunx date night? Jek ma tisbitċax bik tilab FIFA. Wasalna d-dar xi nofsija ilu u bażikament zaqna tisplodi, ovvjament. Għax peress li ma tantx kilna qasna f'kemm ġibna b'kollox fl-aħħar platti. Insomma nasbu ħemmer jidilhom x'kemm ġibna x'midruħ nieżer. Le, vera, tu biferi ġifiri platti żgħar kienu ma kinux kbar ħafna. Li ġralna ġibna ħafna fil-bidu u mtlejna malajr. Mbagħad tipo is-sushi qasfla ħna nikluh kollu. Il-platti favoriti tagħna kienu tal-bidu to be honest, il-beef teriyaki u l-Angus beef bis-sos tal-bżar vera kienu tajbin, l-shrimps ukoll vera kienu tajbin tal-bidu u s-semin naqħalla ta' ballata, imma to be honest mhux inħossni imqalla jew hekk ġestant kemm kilna f'daqqa hekk li ovvjament kieku ħammorru niklu normali niklu ħafna inqas. Imma hekk ta' darba film, it's fun, speċjalment għax idduq ħafna affarijiet differenti u peress li all you can eat isek għax normalment meta isek ħadd ixxi wieħed vera jkollok pressure li tittażel dix tajjeb żgur li jogħġbok so isek you play it a bit safe. Imma ball you can eat inħoss li hekk tista' isek tirriskja ġib forsi platt li mhux daqshekk jogħġbok. Meħeb, very good experience, naħseb nerġgħu mmorru żgur, speċjalment jekk eżempju jiġi jżurna xi ħadd u jħobb dal-affarijiet naħseb neħduhom żgur. I mean it's not cheap. 37 euro jekk tieħu in-non-deluxe aħna ħadna n-normal menu li kien hemm ħafna varjetà. Id-deluxe ġifieri ġas kien hemm xi 10 extra dishes li għalina ma kienx worth it li nħallsu an extra 7 euro. 7 euro kienet iktar naħseb. An extra 7 euro għax imbagħad ovvjament id-drinks apparti, so mbagħad ġibna 2 drinks each spiċċajna x'tagħmel sa hemmhekk isek drink wieħed mhux biżżejjed. So spiċċajat ġietna 90 euro bejtnej. Li it's not cheap again, imma nagħmlux ta' spiss aħna. Għażilna naqas minn ħasib biex nagħmlu għax sa qabel il-festi tal-miliet. Imma wija, so next time immorru forsi jew f'xi birthday jew f'xi anniversary. Anyways, jien ħanala il-vlogaw, għadna ħafna x'nagħmlu kif qed fil-bidu għax l-aħħar ġurnata li ħanqattaw hawnhekk dis-sena, so irridu notfu nagħmlu ħafna affarijiet. ħanilħaq nipprova nibda nedditja dal-vlog, forsi għall inqas neħilsu għada jkolli ħaġa inqas fuq moħħi. Nkellimkom għada fil-ħodu. Ħad gost nivlog jallum actually u ħad gost anka d-dejt ma' Daniel kellna naqa' bżonna. Il-lejli tajjeb, grazzi tal-li rajtu l-video u tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe. Ciao ciao!